Iż-żgħażagħ ma jinteressahomx mill-imnarja. Hekk ħareġ mir-riċerka li jagħmel Mario Camilleri fit-teżi tiegħu fejn staqsa aktar minn 120 żagħżugħ u żagħżugħa bejn is-16 u l-25 sena diversi mistoqsijiet bil-għan li jifhem x'jattira liż-żgħażagħ lejn l-imnarja. Esplorat mhux biss id-differenzi fl-età, iżda kif is-sess, ix-xogħol u r-raħa li jistgħu jsawru l-fehmiet tan-nies. Dawk li se jattendu sarfu bl-imnarja mill-familja tagħhom. Right? Ġifieri għax ċertu żgħażagħ jaħsbu li l-imnarja hija attività tal-bdiewa tar-raħħala u daqshekk biss. Ma fux il-sbuħija li din l-attività hija xi tradizzjonali u waħda mill-eqdem attività li teżisti f'Malta, fil-kalendarju Malti. Ġew mistoqsija wkoll xi jixtiequ li jsir biex l-imnarja ssir avveniment li jieħdu gost jattendu. Żgħażagħ xtaqgħu li jkunu voluti direttament fl-organizzazzjoni tal-attività fejn huma jagħtu l-views tagħhom u anki jipparteċipaw fatt anki kien hawn mill-esperti li tkellimt miegħu li jisuġ li żgħażagħ jiġu malma. Alright, mhux fl-iskejjel biss, anki dak li huma fl-iskejjel primarji biss, imma fl-iskejjel anki sekondarji biex jinaf jorganizzaw żifna apparat mal-imnarja u jipparteċipaw biha hawnhekk. Aspett ieħor li ħareġ b'saħħtu għall-importanza tal-komunikazzjoni. Skont iż-żgħażagħ biex il-festa tolqot aktar lin-nies tal-età tagħhom, trid issir kampanja moderna fuq il-midja soċjali. Qalu li pjattaformi bħal Instagram, Facebook u TikTok għandhom jiġu sfruttati b'mod kreattiv sabiex jinbena sens ta' stennija u partiċipazzjoni. Huma jemmnu li b'dan il-mod l-imnarja tista' terġa' tikseb l-interess ta' ġenerazzjoni li qed tfittex esperjenzi ġodda u relevanti għall ħajja tal-lum.